Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk għal din l-Ewkaristija ninsabu fis-sitt ħadd matul is-sena. Fakkarkom li l-erba kalla jrid nibdew żmien ir-Randan. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-qudiesa li llum ser nofruha b'suffraġġju għar-Ruħ Pawla Attard, ejju nirrikonoxxu ħtijietna, narfu ħtijietna, nitolbu maħfra lil Alla biex niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Għaliex int waħdek għaddis, waħdek mulej, waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jisħolna li tagħmmar fina. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil-Musew lil Aron u qalilhom: meta xi ħadd ikollu fil-ġilda xi qxur jew xi bużżieqa jew xi teba' bajda qisha ġerħa tal-ġdien, jieħduh għand Aron il-qassis jew għand xi ħadd minn uliedu l-qassisin. Il-marid bil-ġdien għandu jilbes wejjeġ imqatta' u jħalli rasu mikxufa u jitgħata sa geddumu u jgħajjad imniġġes. Kemm idum marid ikun miżmum b'imniġġes li hu u jgħix waħdu f'post barra mill-kamp. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien, int kenna lija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Ngħidu flimkien, int kenna lija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Ħin il-bniedem li ħtietu maħfura li għandu dnub tiegħu mistur. Ħin il-bniedem li jibda ħażen ma jgħodlu l-mulej u ma għandu ebda erq f'qalbu. Ngħidu flimkien, int kenna lija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Id-dnub tiegħi jinstqarrejtlek u l-ħażin tiegħi ma ħbejtulekx. Jien għedt quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u inti ħfirt li l-ħażen ta' dnub tiegħi. Ngħidu flimkien, int kenna lija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Għajtu bil-ferħ, intom il-koll ta' qalbkom safja. Ngħidu flimkien, int kenna lija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, sew jekk tieklu, sew jekk tixorbu, tagħmlu x'tagħmlu, għamlu kollox għall-glorja ta' Alla. Tkunux ta' tfixkil, la għall-Lud, la għall-Griegi u lanqas għall-Knisja ta' Alla. Hekk jiena noġob lil kulħadd f'kollox, bla ma nfittex l-interessi tiegħi.
imma tal-ħafna biex isalvaw. Ixbħu lili bħalma jiena nixbaħ lil Kristu. Il-kelma tal-mulej. Profeta kbir qam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa inxteħet arku btejh qudiemu qallu jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena Ġesu mett idu fuqu messu u qallu rrid kun imnaddaf. U minnu fih il-lebra marritlu ġismu ndaf. U idbu bisħieħ batu malajru qallu qis li ma tgħid xejn lil ħadd iżda mur uri ruħek lill-qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkun ilhom ta' xhieda. Iżda dak meta telaq beda jxandar ma' kullimkien u jxerret l-aħbar. Hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' jiżjed jidħol bid-der, imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh nies minn kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Fiż-żewġ teħdiet li għadna kif għaddew, aħna qegħdin naqraw il-Vanġelu ta' San Mark l-ewwel nett. San Mark wieħed l-iktar li jirrakkonta mirakli. Il-ġimgħa l-oħra l-aħħar 15 rajna l-miraklu ta' dak li kien fis-sinagoga. Kien jitlob kull nhar ta' ħadd imma xorta kellu xi tanġa fih. U rajna wkoll li fejja il-mara il-mara ta' Pietru, is-swoċera jgħidu bit-Taljan, il-kunjata bil-Malti. Illum għandna miraklu ieħor, imma dal-miraklu huwa importanti ħafna, mhux għax l-oħra mhumiex, ma wieħed tajjeb jirriflettu fuq għax tajjeb li nirriflettu fuq aħna. Għax fih ħafna affarijiet teoloġiċi ma li jswewna l-ħajja spiritwali tagħna. Mela, l-ewwel nett l-ewwel lezzjoni titkellem propju fuq il-marda tal-lebra. X'kienet din il-marda tal-lebra? Il-ktieb tal-Levitiku li qrajna l-ewwel lezzjoni minnu huwa l-ktieb tal-liġijiet tal-Lut. F'dan il-ktieb kellhom il-liġijiet kollha l-Lut. Sa kellhom x'għandhom x'jagħmlu jekk xi ħadd jimrad bil-marda tal-lebra. Fil-ewwel lezzjoni qrajna irid jgħix waħdu għax kienet marda li tittieħed. Illum sibna kura tagħha, immaġinaw il-Covid fi kliem ieħor. Jgħix waħdu, kien jilbes imċarċar, jgħajjat li huwa mniġġes, sa kien idendel anki xi qniepel u ħażin għalih jipprova jersaq lejn xi belt għax jitħaġġar. Issa, punt ieħor importanti għal Lut, il-mart, speċjalment mart serju l-aktar il-lebra, kienet il-ġdiem, jiġifieri kienet marbuta ma' xi dnub li għamilt int jew il-ġenituri tiegħek. Jiġifieri min kellu din id-disgrazzja li jkun marejt, ma kellix taqsam ta' kienu jaħsbu hekk. Jiġifieri int għamilt xi dnub. Sa irridu npoġġu dan il-miraklu fil-kontest ta' dan kollu. Fil-kuntest ta' dan kollu.
Il-lebra waħda mill-affarijiet li x'toħodlok kienet il-lebra, mhux biss kienet marda fiżika ta' tbatija kbira, imma kienet tiżolak. Tneħħilek il-libertà u tbati bis-solitudni għax tittejx waħdek. Immaġinaw fil-Covid aħna kif konna. Għalhekk biex nifhmu tajjeb, meta l-aktar ma stajniex noħorġu barra, ma tistax toħroġ mill-bib il-barra għax tieħu multa. Dan min jiġrilu dil-mardek kien. Issa, aħna kultant indaħlu lilna nfusna fis-solitudni, mhux materjali, anke materjali imma spiritwali. Id-dnub jiżolana. Għalhekk dan il-miraklu huwa importanti ta'. Id-dnub ibedna minn xulxin. Jekk kien iġġieled ma' xi ħadd, jekk kien irrabjat ma' xi ħadd, jekk kien egoist, jekk kien iġġieled ma' xi ħadd fil-familja, jekk kien nobot, jekk kien għandi lejra. Dawn huma kollha sintomi li lilna jiżolawna. U jiżolawna mhux mill-bnedmin biss ta' madwarna, imma anke minn Alla. Allura dan il-bniedem tal-lebra li rajna fil-Vanġeli l-ewwel ħaġa li kienet tibgħat minnha kienet is-solitudni. Imma nammiraħ ukoll għax kellu l-kuraġġ jikser il-ġid kollha. Jersaq lejn Ġesu, jiġifier kellu fidi kbira, li kien ħajfejqu Ġesu. Għandna l-attaġġiment ta' dan, jersaq lejn Ġesu, ma jibża minn ħadd. Ma jobbligax il-Alla jfejqu. Jekk trid, għax din kbira ta' jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mhux ħarab minnu. Fi żmien Ġesu kif jiġi xi lejn il-belt kienu jħaġġruh bil-lebra. Ġesu mhux ħarab minnu, resaq lejh. Ġesu ma jaħrabx mid-dnub tagħna, ma jibżax mid-dnubiet tagħna, anzi, refaħhom fuq spallejna l-erba' kollha jrid nibdew ir-randan. Ġesu id-dnub tagħna jiġi u jmissu. Jerfu fuq spallejh biex lilu lila kif ejjaqna. Għax lilna Alla ħalaqna mhux biex nkunu fis-solitudni imma biex ngħixu fl-imħabba. Ġesu jersaq lejh quddiem il-fidi ta' dan għax kellu fidi bil-fors biex qalu jekk trid tista' tfejjaqni. Issa ħanamlu ħsieb ieħor żej. Immaġinaw Ġesu fiex ħaseb dakinhar. Forsi ftit tax-xhur wara kien ħajkun waħdu fl-ort tal-Ġetsemani Ġesu. U lill-Alla kienet jgħidlu jekk trid tista' tbiet minni dan il-kalċi. Ġesu ma kellux dnubiet, imma fl-ort tal-Ġetsemani kien moħobbi bid-dnubiet tagħna. Ġifieri Ġesu li kien jaf il-futur ra lilu nnifsu f'dan il-bniedem, jitlob għalhekk jgħidilna l-Vanġelu ħass kompassjoni. Mhux ħliena, kompassjoni. Poġġa lilu nnifsu fil-post ta' dak. Meta aħna nidimbu, Alla jpoġġi lilu nnifsu f'postna u x'ma jaħfrilniex. Jaf x'jiġifieri s-solitudni tad-dnub, jaf x'jiġifieri li aħna bnedmin. U dan Ġesu jgħidilna, il-Vanġelu jgħidilna messu għallu rrid nfejqek. Ġesu hekk jagħmel mad-dnub tagħna. Għax Ġesu aħna nużaw lingwaġġ ftit dajjef biex ngħidlek għax meta titkellem fuq Alla ma tistax titkellem mod perfett. Aħna ngħidu lil Alla noffenduh bid-dnub. Tifhmunix ħażin ta' lil Alla ma nistgħux noffenduh. Għax inkella mhux Alla. Jekk lil Alla nista' naqqaslu xi ħaġa, ma nistax noffendih jiena lil Alla. Alla perfett. Pjuttost li noffendi lil Alla, ħanġibilkom eżempju. Jien għandi xi ħadd li nħobbu, ħanġibilkom eżempju aktar ċar nagħmlu mod għandi ħabib jew tfajla tiegħi qed marida jew qed tieħu droga. Lili qed tagħmel li ħsara. Fiżikament ma tagħmilli xejn. Imma jiena imbagħti hux hekk. Għax meta nara il-min inħobb qed ibagħti jew qed jeqret lilu nnifsu bid-droga, jien ninkett l-istess Ġesu.
L-istess Alla, l-Alla bidnub ma nistax noffendih, imma Alla tant iħobbna lilna. Illi meta jarana li lilna ħalaqna biex immorru għandu għall-eternità u jarana li bil-ħajja tagħna sejrin x'imkien ieħor, Alla jinkjett. Jinkjett assista jinkjett Alla xi perret imma tant iħobbok lilek u iħobb lili illi jiddispjaċih. Għalhekk jagħmel minn kollox biex isalvana bħalma għamel ma' dan. Il-kelma purifikazzjoni fil-Vanġelu kien morru għat-test oriġinali, il-Ġesu ma talbux ifejqu, it-tieni punt dan, ma talbux ifejqu, għallu ippurifikani, naddafni. Għax kien għatfu mill-ġdiem, ħajkun jista' jerġa' jidħol fis-soċjetà, jista' jerġa' jmur il-belt, jista' jiltaqa' man-nies, jista' jiltaqa' ma' martu ma' wliedu. Ippurifikani, issa aħna meta ngħidu purifikazzjoni, aħna x'nużaw l-ilma biex naħaslu hekk. Issa immaġina ftit ieħor is-sajf, jerġa' jiġi s-sajf, x'inhu morru nomu, noqogħdu attenti li l-baħar ikun nadif fejn nomuk naraw il-ħmieġ, ejja mmorru x'imkien ieħor. Issa jiena d-domanda tiegħi hija din, jien fl-ilma ilma qed nom. Hemm xi rqajja fl-ilma li qed nom fih li huma maħmuġejn. Hemm xi rqajja li nista' nnaddafhom. Ħadd ma jupiġir jom fl-ilma maħmuġ hekk. L-ilma li qed ngħix fih jiena, kif inhu? X'għandi fl-ilma ta' madwar li nista' nirranġa? X'nista' nnaddaf biex l-ilma li ngħix fih ikun nadif? U tajjeb nagħmlu din ir-riflessjoni ta' tajjeb nagħmlu din ir-riflessjoni. Ġesu x'qallu l-aħħar punt. X'qallu Ġesu? Mur uri ruħek lis-saċerdot. Għax il-konverżjoni, il-purifikazzjoni ma ssirx f'kolb. Hija mixja, bit-Taljan ngħidu kammino, hemm mixja. Jien id-dnub tiegħi mhux ħanejt naqti idej u lest, spiċċa dnub. Le, id-dnub hija ħajja. Hija mixja bil-mod il-mod. Id-dnub jinħafer imma għandek bżonn min jgħinek. U Ġesu fejn jibgħatu? Mur għand is-saċerdot, il-Knisja. Is-sagrament tal-rar, tar-rikonċiljazzjoni kemm hu importanti li jkollna saċerdot li nafdawh li jsegwina. Bħal meta aħna mmorru għand tabib, dejjem għand l-istess tabib ġeneralment immorru għax ikun jafna, jaf l-istorja tagħna, jaf il-history tal-mart tagħna. Il-qrar jista' jkun u l-gwida spiritwali mhux daqqan dak il-qassis, daqqan dak jekk nistgħu ovvjament għax dan mhux dejjem u possibbli, imma dejjem ħalli inti dejjem ikollok min jiggwidak. Hemmhekk bagħtu Ġesu mur, mhux għax Ġesu ma jridniex nibqgħu niftakru għalhekk Ġesu kien psikologu u bniedem jifhem ħafna ta' Ġesu ma rridx li jiġu warajh għax qed jagħmilu l-mirakli ta'. Dana tgħid dan miġnun flok ma għallu murejtu l-kulħadd ħalli jibqgħu ġejjin għandi u kulħadd jiġi għalfejn niġu ħafna minna tapinu għax nafu li l-Madonna tfejja, però li minn dak għandna niġu għax il-Madonna tfejja ir-ruħ. Jien kemm inni tapinu iktar rajt mirakli ta' konverżjonijiet mill-mirakli ta' fejqan. Kultant il-fejqan tar-ruħ irid jgħaddi mill-fejqan materjali. Xi ġifieri? Ħani qafaw x'mirġi ndewwimkom, imma hawn ħafna xtejt fuq il-Vanġelu tal-lum. Kultant Alla jippermetti ma jħux pjaċir jarana morda, ma jħux pjaċir jarana batuti. Imma Ġesu permezz anke lil dan permezz tal-marda li kellu fejqu spiritwalment. Kultant biex niġi tapinu, kultant biex inqer, jiena nara minni, kif inħoss xi ħaġa tiġani iktar nitlob, kif inħoss li ġej xi mard iktar titlob, jew alla ħarżit tabib jgħidlek għandek naqra d-demm mhux sewwa, iktar tibda titlob. U kultant anki nersqu lej il-qassis aħna għax forsi x'aħna x'ftejna nindunaw li l-ħajja mhix twila kemm ħsibnija, jew għax forsi għandna xi marda. Imma Alla ma jridx li aħna nimordu, ma
ġeli juża dan il-mart biex jiressaqna liħ, għax Alla għalih aħna l-importanti huwa li nsalvaw ruħna, għax da jispiċċa. Dan huwa hawnhekk forsi għal 80-90 sena l-aktar li jibqgħu huwa dan ta' ġewwa. Allura Ġesu dak li jrid isalva, li dan dak li għamillu, barra li fejqu minn ġismu, għallu issa murdejn l-qassis, ħalli tagħmel kamminu, tagħmel mixja, ħalli il-fejqan li ġara ġewwa fik ikompli għaddej. Anki terġa' tiżbalja, imma terġa' titfejja. Imma da x'għamel Mari kanta u jgħid forsi ma reġax resaq l-qassis. Naħseb intom intelligenti, naħseb dak li qed nispera li ftijem, imma naħsbu ftit fuq dawn l-ħsibijiet naħsbu ftit fuq dan il-Vanġelu li daqshekk importanti tal-ħajja ta' nitolbu lil Alla tina din l-għajnuna li anke aħna mhux biss infiequ fiżikament, ma niġux biss għal fejqan fiżiku ħdejn il-Madonna ħdejn Alla, ma niġu wkoll għal fejqan spiritwali. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Inqumu bil-wieqfa li flimkien nistqarru l-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollu li ħalaq is-sema u l-ard. Da kullu li jider u dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmi u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem fis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hum meqjum u mweġġar flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika u apostolika, nistqar ma'mudija waħda, għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawmin u ħajta żmien li ġej. Amin. U Jeżis induru u bil-fiduċja lejn Alla missierna li bat lill-Ibnu Ġesu biex lilna jfejjaqna u jfejjaq dawk kollha li kienu morda u nitolbuh il-fejqan mill-mart kif ukoll mill-ferqan spiritwali. Fil-waqt li ngħidu ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex il-Knisja tilqa' lil foqra u lil midinbin bl-istess kniena ta' Kristu nitolbu. Nitolbuk biex tagħtina għajnuna sanitarja lill-lebrużi fil-pajjiżi foqra tad-dinja mill-għaqdiet tal-volontarjat u l-gvernijiet nitolbu. Biex nitalmu, nirrispettaw il-kuxjenza taħutna u ma nagħmlu xejn li jista' jfixkilhom fil-mixja tagħhom lejn Alla, nitolbu. Biex aħna nilmħu lil Kristu preżenti fl-emigranti ta' żmienna, nitolbu. Missier salvana mid-dnub li jifridna, għatina li naraw fil-wiċċ tal-lebrużi ta' żmienna, ġbija ta' Kristu msallab biex naħdmu għas-salvazzjoni ta' kulħadd u nuru lil ħutna l-ħniena kbira tiegħek bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u ġġeddidna u li ġib premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna ta' kuljum inħossu fuqna t-tieba tiegħek. U sa minn issa, waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu Qaddis tiegħek li bih qajjimt il-Ġesu Kristu mill-imwiet, li bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġejt li ksibna bil-misteru tal-mewt u l-qawmin tiegħu. Għalhekk irrodulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda ntennulek u ngħidu Qaddejs, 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 lej Alla tal-eżerċiti. Osanna fil-għola tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għola tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn tuqdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħajl kalċi, radlek il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu bixorbu minnu l-koll, ġdan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari l nitolbu għar-Ruħ Pawla għat-tard li għalija din nufru din il-Quddisa. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem.
flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġużepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrid, żdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarisx lejn ħtijietna, żdaħars lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li intrid fija, li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Kun jiswew lilna se nitqablu bihom għal-ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqablu bihom għal-ħajja ta' dejjem amen. Id-dem ta' Kristu ħażna.
U Ġesu nitolbuk tatina l-grazzja illi nkunu bħal dan il-bniedem li resaq lejk biex ikun ippurifikat, biex ikun imnaddaf. Ġesu naddafna mill-ilma li għandna madwarna jew fil-ħajja tagħna li mhuwiex nadif, li lilna qed jiżolana, qed ineħħilna u jaqtana mill-komunità, imma fuq kollox jifridna minnek. Ġesu nirringrazzjawk ta' dak kollu li tajtna f'ħajjitna, ta' dak kollu tal-imħabba kollha li tajtna. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema, nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li beħnejxu tassew bi Kristu Sidna. Ovvjament nfakkarkom li l-erba wara sar-Randan għal dawk li huma taħt l-età tas-60 huma hemm l-obbligu tas-sawm ukoll ta'. Nfakkarkom ukoll il-ħinijiet tal-rar ġewwa dan is-santwarju kuljum fis-seba' s-seba' ta' filgħodu sa nofsinhar, mis-sija ta' wara nofsinhar sa s-seba' ta' filgħaxija. Tindunaw li hawn ħinijiet estiżi għal-qrar, nippruvaw insibu ħin li wkoll nersqu lejn is-sakrament tar-rikonċiljazzjoni. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba.